Roma, l'ora Malta, l'ora nazionale, l'ora Aster Bashur, c'è in difficile che pausa tuila o ti prepara al friendly internazionali? Ifem, inna naħseb għalhekk ikunu daw il-lobbit internazzjonali, il-friendlies, biex players bħali u players oħrajn li jilabu barra Malta jingħaqdu biex jilabu kollha flimkien, jerġgħu jingħaqdu kollha flimkien. Inna naħseb dawn il-lobbit huma utli ħafna. Mhux biss għax il-players jerġgħu jitrenjaw flimkien, iżda għax terġa' titra l-ambjent ma' sħabek u terġa' titra l-logħba ma' sħabek. U kif qed nara l-players kulħadd jgħad dik il-konfidenza u dik il-motivazzjoni biex nerġgħu nilagħbu flimkien. Mill-lat personali, kif qed tħoss li qed jagħmel progress it-tim tiegħek int personali wkoll għal tmiem l-istaġun? Għat-timtijiet ta' pavija nitkellmu. Ifhem, l-aħħar żewġ logħbiet kellna daqsxejn ta' kambjament f'pavija. Meta wasalt jiena tlifna l-ewwel logħba, mbagħad ġejna tlieta draw, irbaħna tlieta nfila u għax tlifna waħda bidlu l-coach, ifhem dok m'għandix saħħa fuqhom dawn l-affarijiet huma affarijiet li tal-amministrazzjoni, affarijiet tas-soċjetà. Bidlu l-coach, tlifna l-partita li għaddiet ukoll, u issa ħadd tkun verament diffiċli biex ovvjament ngħaddu għall-playoffs. Għandna logħba kontra Bassano waqt il-logħba li għandna tal-Moldova, mhux ħankun nistenna l-appjena ġejt ovvjament ma' nazzjonali, l-nazzjonali huwa obbligatorju. Mbagħad għandna logħba home kontra Alessandria li huma fit-tieni post. Dawn huma żewġ logħbiet importanti ħafna, ovvjament dawn huma d-direzzjoni ta' fejn ħajatu t-tim tiegħi Pavia. Finalment, xed tistenna l-logħba kontra l-Moldova, xi esperiment minnaħa ta' qegħdin u kemm importanti mhux biss il-wirjeż da għaliex le anki riżultat f'dawn il-friendlies. Ekku, kif nistgħu naraw fl-aħħar logħbiet li kellna internazzjonali ġibna riżultati tajbin kif rajnaw kollha anke ma' timijiet bħal l-Italja, bħal Kroazja, bħal Bulgarija, jiġifieri jiena nixtieq li nkomplu fuq dawn il-prestazzjonijiet u nkomplu fuq dawn ir-riżultati għax jekk nibqgħu nimprovjaw fuq dawn l-affarijiet hemmhekk biss nistgħu nimxu l-qudiem. U kif qed lek, ovvjament dawn il-lobbiet kulħadd jidher motivat, kulħadd jidher dik il-konfidenza li kellna f'lobbiet importanti u naħseb li ħatiswina ħafna biex anke l-coach biex ikun jista' jipprova ċertu players differenti u jkun jista' jipprova ċertu players f'pożizzjoni differenti wkoll kif jixtiequ.